Eżis semmijat dan il-programm letterarju jiena Rachel Degwara u llum rġajna ntqajna l-programm taħt il-qoxra, imtella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Dis-serja taġġornakom dwar dak kollu li jkun qed jiġri fix-xena tal-kodba f'Malta, nitkellmu dwar kodba u awturi ġodda, inizjattivi li għandhom x'jaqsmu mad-dinja tal-pubblikazzjoni, attivitajiet u anki dwar temi li jistgħu jixprunaw diskussjonijiet usa f'ambjenti oħra. Illum se nitkellmu dwar ħwienet tal-kodba f'Malta, partikolarment dwar tnejn li jisfidaw il-kunċett komuni li għandna dwar kif ikun ħanut tal-kodba tradizzjonali. Magħhom se nitkellmu dwar il-mudell tan-negozju tagħhom, x'jaħsbuha fuq is-suq tal-kodba f'Malta u x'qed joffru lil qarrej kemm bħala ktieb imma anki bħala esperjenza fost affarijiet oħrajn. Mija għandi l-Rodrik Malija minn Malija and Amato Booksellers li huwa ħanut tal-kodba online. Kif ukoll il-Theodor Relic fisem Kixot li huwa ċentru kulturali li jservi minn ħanut tal-kodba sa post fejn isiru esibizzjonijiet, gruppi ta' ħidma u films. Rodrik u Teo, merħba bikom, kif intom? Grazzi l-ewwel net Rodrik hawnhekk. Ninsab tajjeb, grazzi ta' din l-istedina u looking forward li nitkellem u naqsam dil-esperjenza magħkom. Grazzi tal-istedina, Rachel, manka jien looking forward biex nitkellem fuq daw suġġetti interessanti ħafna li ġejna għalihom. Xtaqt nibda billi nitkellmu dwar l-oriġini tal-azzjendi tagħkom. Rodrik, jolqotni l-fatt li kemm inti u kemm il-kollega tiegħek li waqqaftu Malija and Amato Booksellers mintom ġejjin mill-qasam tal-kodba. X'ressaqkom flimkien biex tiftħu dan il-ħanut online? X'inhi l-firxa ta' suġġetti li wieħed jista' jsib fil-ħanut online tagħkom? Kif qed tajt sew l-istorja tagħna ta' Malija and Amato Booksellers bdiet ftit ta' snin ilu, ġifieri preċiżament fl-2018. Jiena u Christian il-kollega tiegħi konna nafu l-xulxin minn qabel, konna naħdmu flimkien ġifieri f'kumpaniji differenti wkoll, u tnejn li aħna inħobbu l-qari u l-arti tal-kitba nnifisha. Ġifieri minkejja li ġej minn oqsma totalment differenti, jiena mill-qasam mediku u Chris minn dak tal-matematika u l-informatika, għanna din imħabba kbira lejn il-qari, ġifieri darba waħda mbagħad konna din nitkellmu bejnietna u taf kif inhi l-ħaġa, kull qarrej joħlom li xi darba jiftaħ ħanut tal-kodba. U għedna isna ħarsna xulxin u għedna għaliex le, speċi. U apprezzajna l-fatt li ħanajdu hekk li tkun tħobb il-kodba u Malta huwa daqsxejn frustranti, għal sempliċi raġuni li l-istok li ssib huwa limitat, il-ħwienet tal-kodba dejjem jonqsu u ħafna drabi l-istok li tkun trid ġieli laqas tkun tista' tordnaħ u jkollok bil-fors taqa' għal bookshops ħanajdu hekk u websites barranin. Barra minn hekk nies tal-età tiegħi personali ġifieri jiftakru ħwienet tal-kodba ngħidu aħna Sapjenza u Mireva li speċi kienu jaqdu dawk li jħobbu l-kodba Maltin u anke dak li jħobbu jaqraw. Kont mur hemmhekk tieħu l-esperjenza li titkellem mal-librarja tik ir-rakkomandazzjoni dwar il-kodba, awturi ġodda u kienet xi ħaġa sabiħa li tmur u tiddjaloga ma' xi ħadd li jaf x'inhu jgħid, jaf jaqra u jaf speċi l-ktieb u dak li qed ibih mhux sempliċement xi ħadd li importa ktieb u bijaw bladdoġ biex jagħmel qlieħ. Kien hemm ċertu mħabba fil-mestier ħanajdu hekk. U dik hija speċi anke l-esperjenza li nixtiequ nagħtu llum aħna lill-klijenti tagħna b'format daqsxejn differenti għax ovvjament noperaw totalment online. Fl-aħħar mill-aħħar nista' ngħid naħseb li kemm jiena u kemm il-kollega tiegħek Chris inqisu ruħna bħala qarrija tal-kodba l-ewwel u qabel kollox imbagħad bejjija fil-verità. Issa fejn flu suġġetti nippruvaw kemm jista' jkun naqdu lil kulħadd, jiġifieri għandna firxa wiesa mhux ħażin minkejja li ovvjament aħna għandna l-preferenzi tagħna ta' xi nħobbu nbijaw u naqraw. Ma bekk inħossu li anke aħna fiċ-ċokon tagħna speċi qegħdin inwasslu din il-mħabba tal-ktieb lill-udjenza usa. Teo, l-istorja ta' Kixot differenti għax b'xi mod jew ieħor in-nies li tieħdu ħsieb dal-ħanut kollha ġejjin mill-qasam tal-kodba jew dak usa tal-arti. Fil-fatt nistgħu ngħidu li Kixot hu l-unika kooperattiva relatata mal-kodba f'Malta bħalissa. Min huma l-għaqdiet jew l-organizzazzjonijiet li jiffurmaw dil-kooperattiva? X'jista' jsib xi ħadd li jżur Kixot? U bilħaq għaliex għażiltu li ssemmu dal-ħanut għal karattru letterarju?
Mela, kifet tajab, inti kixot huwa maqud minn nies differenti, iktar mill organizzazzjonijiet jew kooperativi u ma' individwi. Il-kooperativa hija kixot innifisha. U il-membri tagħna kollha jiġu minn jew mill-qasam letterarju tal-kitba, imma anke wkoll mill-qasam tal-fotografija, tal-arti viżiva, tal-graphic design, tal-mużika u anke IT u marketing jiġifieri. U naħseb li t-taħlita tidher ħafna meta tiġi biex iżżur il-kixxot, ġifieri il-post innifsu ġewwa l-Mosta. Huwa bħalmet inti ċentru kulturali żgħir, imma li fih tista' ssib il-ħanut tal-kodba nnifsu kif ukoll post tal-eżibizzjonijiet fejn jintwerew il-films, co-working space u anke ovvjament kafe u bar. Ovvjament il-kafe u bar huma miftuħin jew magħluqin skont l-eżiġenzi tal-pandemija bħalissa huwa miftuħ, fingers crossed li jibqa' għal xi żmien. U bażikament din hija l-esperjenza ta' kixot. Rigward l-isem, apparti il-konnessjoni ovvja ma' karattru letterarju magħruf li ovvjament hemm rabta ovvja miegħu, u apparti li ħassejna li t-traduzzjoni Maltija taħdem kemm viżwalment u kemm kif tinstema'. Naħseb bħala kunċett ukoll hemm element ta' bl-Ingliż jgħidu daħlet issa fil-vernakolari Ingliża li tgħid xi ħaġa li hija quixotic, xi ħaġa li tfakkrek għal Don Quixote li huwa xi ħadd forsi joħlom ħafna u m'għandux dejjem f'moħħu ir-realtà tas-sitwazzjoni. Għandna l-istess, aħna nafu li proġett bħal tagħna mhuwiex daqshekk forsi fattibbli b'mod ovvju, imma aħna wkoll determinati biex kixot jibqa' proġett sostenibbli mill-bidu sal-aħħar. Hemm kriterji differenti li wieħed iqis meta jiġġudika ħanut tal-kodba bħala wieħed tajjeb. Hemm min iħares lejn il-firxa ta' suġġetti jew inkella l-iskontijiet mogħtija minn żmien għal żmien, jew saħansitra d-disponibilità ta' kodba rari jew out of stock. Personalment ma nibdilha ma' xejn l-esperjenza mogħtija mill-ħaddiema f'ħanut tal-kodba li inti ma tħossokx waħdek tixtri ktieb, iżda ssib min jgħinek, jissuġġerilek kodba simili, jagħtik il-pariri, jurik li jaf xi ktieb għandek f'idejk u jaqsam miegħek l-esperjenza tiegħu għall-ktieb miegħek. Ngħidu aħna kull min mar f'xi ħanut tal-kodba tal-Waterstones fir-Renju Unit jaf x'qed ngħid. Rodrik, ħarsa lejn is-sit tagħkom u l-kummenti ta' nies li xtraw minn għandkom inħoss li din l-esperjenza li intom tagħtu lix-xerreja tagħkom u x'hekk. Fil-paġina letterarja tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, Mark Vella qal li dan il-modu di fare li kontu ġibtuh minn klabb tal-kodba li kontu tipparteċipaw fih. Tgħidilna ftit aktar? Dik kienet intervista tajba fil-fatt ma' Mark Vella fejn Mark innifsu kien daqsxejn dubjuż dwar il-mudell tagħna u kienet okkażjoni tajba ħanajdu hekk waqt l-intervista li nispjegaw daqsxejn minn fejn nibdet din l-idea. L-idea li niftħu speċi malli għandha Motobooksellers ħarġet minn waħda minn daw il-ħafna diskussjonijiet li kienu kien hemm fil-grupp Highlanders Book Club fuq Facebook. Fejn iva aħna speċi bħala membri ta' dan il-klabb konna qegħdin nistħu xortina li ma ċfadal ħanut ċkejken fejn tmur tgħid kelma ma' xi ħadd li jista' jgħinek, jisuġġerilek ktieb. Naħseb fl-aħħar mill-aħħar konna qed nimmissjaw ngħidu kelma u nixtru ktieb mingħand xi ħadd li verament iħobb il-ktieb. U dejjem dak kien qisu lan tagħna li nippruvaw kemm jista' jkun nagħtu din l-esperjenza lura lill-qarrejja tal-lum il-ġurnata. Mhux l-ewwel darba fil-fatt li jidħlu nies fil-paġna tagħna sabiex jitkellmu dwar xi jkunu qraw, x'oġobhom, x'ma ġobhomx, jew jitolbuna ġifier anke rakkomandazzjonijiet dwar kodba ġodda jew kittiba ġodda ġifieri. Ngħid għalija dan gostu pjaċir kbir għax minkejja li l-qari dejjem inħarsu lejha speċi bħala attività individwalista, teżisti wkoll dik il-lata soċjali li ta' spiss ninsew. Dak il-qsim tal-esperjenza letterarja. Fil-fatt mhux l-ewwel darba li anke jien nispiċċa nixtri kopji personali ta' kodba li jkunu ordnaw minn għandna sempliċiment tant ikunu faħruhom daw in-nies li ngħid xi ħaġa interessanti u ħanżidu fil-fatt mal-lista ta' kodba li għandi tiegħi. Jiġifieri dik hija l-idea wara ma li qiegħda magħtu wkoll.
it-tentattiv li x-xerejta tuħ esperjenza mhux sempliċement tranzazzjoni oħra ta' kodba evidenti wkoll mill-mod kif inhu mibni u armat kixot Teo. Sa ċertu punt dal-ħanut iġib nifs ġdid fl-Urbania u l-ħajja komunitarja ta' raħal f'Malta. Tħoss li din il-missjoni wkoll ta' dil-kooperattiva? Iva, naqbel li huwa li hemm parti ewlenija mill-missjoni ta' kixod fuq ħafna aspetti. L-element li tagħti esperjenza u li tittaqa' ma' xi ħadd li jifhem fil-kodba u anke f'elementi kollha oħrajn li joffri kixod bħalma kienet jgħid Rodrik, u element importanti li anke aħna kollha mmissjajna biex ngħidu hekk u li nieħdu gost ħafna biha meta narawha meta nsifru u naraw kwienet tal-kodba barra minn Malta. Din hija parti wkoll mis-selezzjoni li nagħmlu mit-tip ta' selection li nażlu meta nkunu nażlu l-kodba. Imma ovvjament il-fatt li hemm ukoll kafe u bar ġewwa Kixot tejn b'mod dirett għax bar u kafe huma pratikament invit biex in-nies ipoġġu jixorfu, jitkellmu, ġifieri aħna nisperaw li din mhux sempliċement aspett kummerċjali ieħor ta' Kixot imma li jagħti dan l-element importanti ħafna soċjali li huwa naħseb li żjed mod iktar mill ħanut tal-kodba jew iktar mill post tal-eżibizzjonijiet meta inti tħalli n-nies jirrilassaw ġol post, hemmhekk l-element soċjali naħseb joħroġ b'iżjed mod qawwi. Dan iwassalni għal tema oħra li aktar stajtu tobstru li se nistaqsikom dwarha. Tkellimna fuq li tostakom u sa ċertu punt dan jagħtikom opinjoni dwar is-settur tal-kodba is-settur tal-ħwienet tal-kodba f'Malta. Ngħiduha kif inhi, il-ħwienet tal-kodba f'Malta dejjem jonqsu jisom it-sokkor f'kejk li kull ma jmur jimrar. Aktar tisma' bi ħwienet li qed jagħlqu milli jiftħu u oħrajn li dejjem inaqsu l-ixkafef tal-kodba biex jimlewhom xfafar tal-leħja u deodorant. Kultant anki safra villaġġ żgħar fi Sqallija turik li fi triq waħda issib żewġ jew tliet ħwienet tal-kodba f'Malta ssib 4 pompi tal-petrol minflok. Min dan l-angolu jidher li dak li qed tagħmlu intom f'Malta huwa anakronistiku għal lavorja terġgħu tgħid avangardarista għal Malta. Taqblu ma' dawn il-kummenti u għaliex x'idea għandkom dwar dan in-nuqqas ta' ħwienet tal-kodba f'Malta? Sta nibda jien? Jina naħseb li fil-verità hija ħasra li l-lum il-ġurnata dawn il-kummenti huma fil-verità stat ta' fatt. Biex nkunu għedna kollox din mhix xi ħaġa li tolqot lil Malta biss. Iżda tara anke f'pajjiżi oħrajn dan id-deklin ta' ħwienet tal-kodba huwa fenomenu dinji fil-verità u hija xi ħaġa li kienet mistennija u meta ġganti bħal Amazon u Book Depository daħlu fix-xena u kisru u farku kemm alla ħalaq intrapriż indipendenti. Biex taxxa qegħdin ngħixu f'din is-soċjetà pjuttost konsumerista fejn biex forsi nislet frażi minn Oscar Wilde kulħadd jaf il-prezz ta' kollox iżda ma napprezzaw il-valur ta' xejn. Allura kulħadd irid dak l-orħos oġġett, l-iskont, il-bargain. U ovvjament ħanut indipendenti tal-kodba huwa fil-verità business ċkejken ukoll u ibati b'din it-tip ta' mentalità. Għax biex tkampa mbagħad ikollok bil-fors xi ftit jew jew tiftaħ kafetterija żgħira, tbieħ il-kartolerija biex tattira n-nies jew xi drabi jkollok anke tbieħ id-deodorant u xfafar tal-leħja, ġifieri huwa hija realtà sfortunatament. Fl-aħħar mill-aħħar huma dawk l-affarijiet li jrendu l-qlieħ u naħseb probabbilment anke Teo jaqbel miegħi li meta jkollok kafetterija jew bar tattira n-nies u meta tattira n-nies probabbilment dak li jkun forsi eventwalment jitħajjar anke jixtri ktieb. Jiġifieri dawn din it-trend ħanajdu hekk qed naraw anke fi ħwienet barra minn Malta. Meta tikkonsidra wkoll li l-kodba di natura il-renditu u l-profitt fuqhom huwa dejjem minimu, ġifieri sakemm ma tbieħx volumi verament kbar diffiċli tkopri l-ispejjeż il-kirjiet u għed ukoll iżomm f'moħħu li aspett tipo bħal Brexit affettwa ħafna din is-sitwazzjoni li kienet kważi tumakka wara l-oħra
fuq dawk kollha li provaw ipoġġu rashom hemmhekk biex jaħdmu u jagħmlu speċi li jistgħu biex iżommu dawn il-ħwienet tal-kotba għaddejjin. Tista' tgħid li din hija fil-verità waħda mir-raġunijiet għalfejn aħna għadna biss nimirħu online u mhux bejn erba' ħitan għax minkejja li hemm interess fil-kotba d-domanda mhijiex forsi b'saħħitha biżżejjed u kummerċjalment vijabbli biex tiftaħ ħanut tal-kotba speċifikament biex tbieħ il-kotba biss. U aħna xtaqna li fil-verità nifokaw biss fuq kotba fuq dawk nifmu u mhux forsi fid-deodorant u l-xfafar tal-leħja. Teo, ma nafx tixtieq xi ħaġa dwar dan il-kumment, x'idea għandek dwar dan in-nuqqas ta' ħwienet tal-kotba f'Malta? L-interpretazzjoni tiegħi hija simili ħafna l-interpretazzjoni ta' Roderick fuq għaliex is-sitwazzjoni hi kif inhi. Inżid ukoll li parti challenge oħra l-kotba huma tqal, fiżikament tqal, ġifieri bħala shipping u hekk hemm dan huwa cost miżjud fuqhom. Kull min jordna kull ħanut li jordna l-kotba l-ewwel darba jieħu dak ix-xokk naħseb. Iva, inti semmejt ix-xfafar tal-leħja u deodorants, jekk nkunu superfiċjali u vulgari fuq nista' tgħid li forsi kixxot il-mudell tiegħu minflok id-deodorants għandna l-kafè u l-bar, imma mhux biss mhux dak il-każ biss. Il-bar ovvjament u l-kafè jagħtu bħalma kont insemmi qabel element soċjali fih. Ukoll aħna xtaqna niftu ħanut tal-kotba li huwa vijabbli għax inħobbu l-kotba u nħobbu l-esperjenza tal-ħwienet tal-kotba. U bdejna naħsbu fuq kif dan jista' jkun vijabbli mod li ma nagħmlux compromises żejda, bħal pereżempju xfafar ta' deodorant, eċetera, u nżommu ċertu spiritu ta' autentiċità u li nħolqu esperjenza għal min jidħol fil-ħanut. Ġifieri, ovvjament l-ambizzjoni tagħna nżommuha baxxa fil-lat ta' x'tip ta' profitt nistgħu nagħmlu, imma fl-istess ħin dejjem nżommu sostenibilità bħala benchmark, ġifieri naraw minn fejn naqsu minn fejn iżidu biex nżommu sostenibilità. Il-fatt li għandna kooperativa tgħin ukoll, il-fatt li għandna nies involuti ta' interessi differenti li jistgħu jolqtu udjenzi u customer bases differenti tgħin ukoll. Ġifieri forsi aħna nisperaw li dan l-approach ta' xejn kreattiv lejn l-issue tista' tgħin biex daw iċ-challenges insomma nirbħuhom. Taħsbu li għandu jkun hemm inċentivi akbar anke mill-gvern sabiex in-nies oħra bħalkom jiftħu ħwienet tal-kotba alternattivi bħal fil-każ ta' Kixot jew spazji online li jagħtuk esperjenza ta' xiri speċjali bħalma li għandha Mato Booksellers? Għaliex le, ngħid din, speċi mill-esperjenza tagħna l-komunità ta' Arrejja u Malta qiegħda dejjem tiżdied, jiġifieri lil mill-istatistiċi u n-numri li dejjem ngħidu li l-Maltin ma jaqrawx. Jiena kont pjuttost sorpriż personalment bl-ammont ta' nies minn faxxi u strata differenti tas-soċjetà li jiġu speċi saqsuk parir dwar ktieb jew jixtru ktieb, ġifieri nitkellmu minn pensjonanti sa nies li jirreġistraw għax-xogħol sa tfal sa ġenituri, ġifieri hemm komunità pjuttost soda ta' Arrejja u ġifieri naħseb hawnnaġġ għal ħwienet tal-kotba għal postijiet kulturali bħal Kixot u naħseb anke l-inizjattivi bħal tagħna, ġifieri għandna festival ta' letteratura organizzat minn Inizja Med li issa rabberu qsodi u jattira n-nies, jattira anke barranin, ġifieri għandna pubblikaturi li dejjem jonfqu iktar fuq il-ktieb biex jitejbu u jippromuvu l-kittieb Malti. Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb fl-aħħar snin ħadem għatieb biex is-settur speċi jiżviluppa u jimxi l qudiem u jasal fl-istat fejn qiegħed illum il-ġurnata. Meta tqis kemm jintefqu flejjes fuq setturi oħrajn, ma narax għalfejn m'għandux ikun hemm daqsxejn ta' mbuttatura minnaħa tal-gvern biex dan is-settur jieħu iktar preżenza u jieħu daqsxejn iktar ruħ. Naqbel ma' Roderick, naħseb li hemm bżonn ikun hemm enfasi fuq il-benefiċċju ta'
fuq il-benefiċċji tal-ħwienet tal-kodba, x'tip ta' esperjenza joffru, apparti il-fatti li jbieħu kodba li tixtri u tieħu lura d-dar, hemm ħafna benefiċċji oħra li forsi mhux daqshekk ngħidu hekk utilitarji, imma li jagħtu esperjenza ta' sens ta' komunità, sens ta' belonging kulturali ma' ċertu setturi, eccetera. Ġifieri dan huwa wkoll lan tagħna. Inċentivi wkoll, aħna bħala ċentru kulturali diġà attivi u qed napplikaw għal fondi mhux neċessarjament relatati ma' kodba, ma' fuq proġetti oħra li nixtiequ nippreżentaw bħala Quixote, ġifieri ma narax għaliex ma ikun hemm ukoll fondi relatati mal-aspett literarju li nistgħu li proġett bħal tagħna jkun jista' jieħu vantaġġ minnu. Tħossu li hemm imkejjen fejn nies bħalkom iduru għas-support meta s-sitwazzjoni tkun diffiċli, ngħidu aħna fil-bidu tas-sena Book Depository għamel xi żmien ma jibax kodba lejn Malta u naf li dik se affettwata ażjenda bħal tiegħek Rodrik, inkella li mxija ġelet ħafna jnaqsu mill-ispejjeż u allura x-xiri tal-kodba ħada għal isfel biex ma ngħidux li min kellu ħanut fiżiku bħal fil-każ tagħkom Teo ma setax jiftaħ. Kif ta' battajt, minkejja li Book Depository ħalla dak il-vojt kbir fil-bidu tas-sena, aħna minna speċi l-aħjar li stajna biex nitlu f'dak il-vaku u speċi xorta ħadna daqsxejn daqqa ta' ħarta kemm minħabba Brexit, kemm minħabba restrizzjonijiet ekonomiċi u politiċi li kien hemm anke minħabba l-imxija tal-COVID. Kien hemm ħafna problemi. Teo pereżempju semma ftit ilu l-ispejjeż tal-kodba bħala shipping li żdiedu. It-taxxi li żdiedu, id-dwana, il-VAT u l-għadaw l-affarijiet, nżommu wkoll f'moħħna li pereżempju kodba huma perishables ukoll, ġifieri ta' spiss tirċievi konsenja li sfortunatament tkun mafġa jkollok terġa' tibgħat lura u terġa' torna mill-ġdid u hemm ħafna aspetti. Dawn ovvjament huwa kollu xogħol speċi u spejjeż żejda li innaqru ħafna mill-investiment li aħna nistgħu nerġa' nitfgħu lura fil-business. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar kif qed tajt sew nies qed inqas forsi fuq kodba minħabba din is-sitwazzjoni kif inhi u nammetti li għall-inqas fin-naħa tagħna forsi għajnuna ma sibniex wisq. Sibna naħseb l-iktar għajnuna li sibna kienu fil-fatt il-klijenti tagħna stess li baqgħu kemm jista' jkun jordnaw minn għandna biex jgħinuna kif jgħid l-Ingliż to keep afloat fil-ċirkostanzi li konna qegħdin fihom. Ġifieri lil minn hekk ma tantx sibna għajnuna aħna, kolli nammetti. U min-naħa tagħkom Teo? Għajnuna diretta ma tantx kellna ċans nsibu aħna laqqas u l-isfortuna tagħna kienet li Quixote seta' jiftaħ bil-permessi kollha, eċetera. Eżatt qabel ma faqset il-pandemija, ġifieri l-ewwel konna qed nippjanaw mill-lat ta' permessi, eċetera, u mbagħad faqet il-pandemija u kellna. Imma in-natura tal-post ukoll Quixote huwa flessibbli ħafna bħala post, bħala modular kif jgħidu bl-Ingliż, bħala post ġifieri. U il-fatt li fortunatament il-ħwienet tal-kodba baqgħu konsidrati bħala essential shops, dik għenet ukoll li tatna spinta li nenfasizzaw iktar fuq il-kodba mill pereżempju bil-bar u fil-kafe li kellhom bil-fors jalqu, ġifieri għamilna push min-naħa tagħna mill-inizjattiva tagħna li pereżempju nordnaw l-ewwel wholesaler order tagħna u li naħdmu fuq dak l-aspett tal-identità tagħna u again anke aħna kellna reazzjoni inkoraġġanti ħafna mill-klijentela tagħna fuq dan u li issa wasalna biex pereżempju nagħmlu iktar orders iktar malajr. Ġifieri din ukoll ġiet minn nies li oġobhom il-proġett tagħna u li xtaqgħu jaraw kif ikompli. X'kodba jimxu l-aktar minn għandkom? Hemm klijentela li l-ażjenda tagħkom timira leha konxjament jew inkonxjament? Aħna min-naħa tagħna bħala Malli D'Amato, speċi nistgħu ngħidu li hemm varjetà ġmiela ta' kodba u titli li nbiegħu.
ħanajdu hekk, ta' spiss noħolqu offerti jew bundles relatati ma' premijiet letterari, il-Booker Prizes, Women's Prize for Fiction, Costa Awards, TSL Awards għal poeziji, per eżempju. Ovvjament, apparti klassiċi letterari li tista' tgħid jimxu dejjem u ma pjuttost evergreen, dan l-aħħar rajna interess kbir fil-kodba ta' tfal, per eżempju, jew kodba li ġew adattati għal serji televiżivi fuq Netflix, ġifieri dawk bħalissa Lupin, per eżempju, li qed jinbih sew, għamilna żmien Bridgerton series li tinbih u kellna rikjesti għalihom. Ovvjament, biex ma nsemmux anke suġġetti varji ta' non-fiction li ta' spiss jitolbuna fertretati ma' mitoloġija, ħrejjef, rakkonti ta' pajjiżi oħrajn, filosofija. Naħseb kemm konxjament u inkonxjament, però dejjem immirajna lejn dik l-udjenza li tħobb il-literary fiction fil-verità, l-kitba kontemporanja, l-poeżija u mod partikolari anke dawk li jħobbu jkollezzjonaw il-kodba, dawk l-edizzjonijiet speċjali, dawk li l-Ingliżi jgħidulhom beautiful books bażikament. Għax ktieb apparti li jissodisfa ġifieri l-fatt li taqra jissodisfa l-għajn ukoll, sabiħ li tara oxra sabiħa tal-ktieb u d-dettalji kollha li jidħlu fiha hija arti fiha nnifisha. Ukoll min-naħa tagħna speċi bħala kodba naħdmu ħafna wkoll ma' clubs tal-qari reading groups, ovvjament l-Islanders Book Club li semmejna diġà, bosta gruppi żgħar u book clubs li faqsu dan l-aħħar. U oħrajn organizzazzjonijiet tipo bħal Malta Classics Association li ġieli ħdimna magħhom biex nissupplixxuhom kodba anke relatati ma' studji li qegħdin jagħmlu jew clubs, reading clubs li jkunu għaddejjin. Teo, hemm klijentela li l-ażjenda tagħkom timmira lejha? Mhux neċessarjament. Il-sweet spot li nixtiequ dejjem nilħu aħna huwa li nimmiraw għal-varjetà ma fl-istessin li ma nibqgħux dak li jgħidu everything and nothing, li hemm ċertu angolu, ċertu identità tal-post. F'element forsi mhux daqshekk konxju u daqshekk speċi naturali biex skont kif inhu mibni kix-xogħol u skont il-membri li forma parti minna, hemm element ħafna u hemm element ta' fotografija u ta' arti u design, anka ħabba l-fatt li aħna qegħdin pjuttost viċin l-MCAS tal-Art and Design, il-Mosta, naħseb xtaqna nżommu fuq dik il-linja wkoll. Imma ġeneralment għandna selezzjoni kbira ta' fiction bl-Ingliż u f'lingwi oħra wkoll. Imma wkoll kif kienet jgħid Rodrik, jiena li soprettit niftit huwa kemm in-nies ħadu gost jixtru classics, edizzjonijiet hardback, edizzjonijiet partikolari ta' classics. Jiena ħsibt li speċi jkollok il-classics biex jkunu hemm biex jituk speċi ta' tip ta' prestige għal post, imma imbieħu mill-ewwel id-Dracula stelqu kollha, il-Portraits of Dorian Gray telqu kollha. Jiġifieri anke dik wara li tiftaħ inti tippjana kemm tippjana dejjem tittara il-mod naturali kif jimxu l-affarijiet u kif jirrispondu l-klijentela u timxi fuq u titgħallem intu għaddej. Ġifieri m'hemmx udjenza partikolari, imma dejjem tipprova toffri xi ħaġa partikolari relatata mal-post, tagħti ċertu vibe il-post innifsu. Finalment, għal min qed jisma'na u jixtieq jixtri l-kodba minn għandkom, tgħidulna minn fejn u kif nistgħu nagħmlu hekk jekk jogħġobkom? Aħna minna ħatana bħala Malli Endamato peress li noperaw totalment online u qed jista' jikkomunika magħna permezz tal-medja soċjali kollha, ġifieri profili tagħna fuq Facebook, Twitter, Instagram bħala Malli Endamato Booksellers. Jew inkella anke b'email fuq malliendamato@gmail.com. Ġifieri min irid jista' jikkomunikana magħna hemmhekk u nitkellmu dwar rakkomandazzjonijiet ġdid li għandna in stock, eċetera, eċetera. U min-naħa tiegħek Teo? Kixot huwa bbażat il-Mosta 169 il-kbira il-Mosta. Nirrakkomanda li anke hemmhekk tiċċekkjaw il-paġni tagħna fuq il-medja soċjali, kemm fuq Facebook, kemm fuq Instagram. Kixot huwa miktub bil-Malti, ġifieri KIXOTT. Il-ħini taftuħ jinbidlu skont anke ħabba l-pandemija ma bħalissa milli jidher
Miftuħin minn nar l-erba, il-ġimgħa s-sibt u l-ħadd, ġifieri mill-10 sal-7 ġeneralment u l-ħadd mill-10 sal-5. Grazzi ħafna. Tistgħu żżurna hemmhekk u taraw il-ħadd. Mela, dak kien kollox minnaħa tagħna llum fejn tkellimna dwar ħwienet tal-kodba alternattivi f'Malta ma' Rodrik Mallija minn Mallija and D'Amato Booksellers u Matteo Dorrelic miċ-Ċentru Kulturali u ħanut tal-kodba Kixot. Infakkarkom li min jixtieq jerġa' jisma' dal-programm jista' jżur www.ktib.org.mt jew il-Facebook National Book Council Malta fejn isib il-programmi kollha ta' dis-serje. Inħeġġukom semmija ixtru mingħand il-bookstores tagħna ħalli daw ikunu jistgħu jibqgħu fil-business u jġibulna ħafna iktar kodba li jkollna aċċess għalihom. Saħħa!